Tul is-snin kien hemm numru ta' każi fejn kumpens fuq espropjazzjoni ta' proprjetà qabeż il-limitu ta' 30% iktar mill-valur tal-proprjetà espropjata. Dan il-limitu ta' 30% huwa permess mill-liġi. Jirriżulta li bejn l-2008 u l-2013 kien hemm minn tal-inqas 3 każi ta' dan it-tip. Dan sar magħruf minn investigazzjoni tad-Dipartiment Intern tal-Awdizzjar u l-Investigazzjoni l-IAID li kien talab il-Prim Ministru fid-dawl tal-kontroversja dwar il-kumpens li ngħata ċertu Marco Gaffarena għal proprjetà fit-Triq Żekka il-Belt. Filwaqt li riżulta li fil-każ Marco Gaffarena nqabeż dan il-limitu ta' 30% u għalhekk il-Gvern jista' jkun pożizzjoni li jirkupra artijiet li natawlu bħala kumpens, ħareġ ukoll li dan mhux każ iżolat. Fi storja pubblikata mill-Malta Today li fiha kien indikat x'jista' jkun fih ir-rapport tal-IAID, irriżulta li mill-intervisti ma' uffiċjali tad-Dipartiment tal-Artijiet irriżulta li bħal fil-każ ta' Gaffarena ġara fi drabi oħra. Il-Malta Today qalet li żgur hemm każ fl-2008, ieħor fl-2009 u ieħor fl-2013. Dan fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista fejn politikament responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet kien hemm ix-Shadow Minister Jason Azzopardi. Jirriżulta li anke f'dawn il-każijiet il-Gvern se jkun f'pożizzjoni li jieħu lura artijiet li nataw bħala kumpens. L-rapport tal-IAID huwa lest ikkonfermah il-Prim Ministru Joseph Muscat meta iktar kmieni din il-ġimgħa kienet jieħu sehem fil-programm Dis-Sett. Il-Prim Ministru konferma wkoll li għadda r-rapport lill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali li qed jinvestiga l-istess każ u fisser kif mhux se jkun qed jippubblikah qabel l-Awditur Ġenerali ilesti l-investigazzjoni tiegħu dan bilan li ma jfixkilx l-investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali.